Wara li l-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika George Hisler ħareġ rapport li kundanna l-infiq tal-Ministru Carmelo Abela, il-wib tal-Gvern Glenn Bedingfield infex f'attakk fuq l-istess kummissarju. Attakk li sar minn Bedingfield fl-ogħla istituzzjoni ta' pajjiżna, il-Parlament. Bil-wib tal-Gvern jirreferi għal George Hisler u għall-Ombudsman bħala oppożizzjoni in residence. Dan hu l-istess kummissarju illi ħareġ għat-tabla ħabel bħalma ħarġu sħabu tal-Uffiċċju tal-Ombudsman l-Oppożizzjoni in residence daw. Dan l-attakk partiġan sar wara rapport estensiv ta' 62 paġna li sab li Carmelo Abela kiser l-etika meta uża aktar minn 7,000 euro fi flus pubbliċi f'reklami. Rapport illi jidher li darras lill-Gvern u b'mod partikolari lill-wib tal-Gvern. Irid jara il-farka fajnejn ħaddieħor, fil-farka fajnejn kull wieħed u waħda minna fuq din in-naħa tal-Kamra u jevita milli jara it-travu illi għandu fejnejh. Il-Kummissarju aktar moħħu biex jagħti l-impressjoni li huwa rett u dritt xama kif ngħidu bil-Malti, meta fil-fatt dak illi qed jagħmel juri ta' bilħaq kemm kien żball illi bħala Kummissarju għall-Standards tpoġġa xi ħadd illi kien fil-politika. U għalhekk nistaqsi kif jista' jaspira il-fiduċja fil-ħidma u fil-ġudizzji u fil-femiet tiegħu meta fil-wiċċ jagħmel mod u minn wara jagħmel mod ieħor. Ix-xogħol illi qed jagħmel Hisler tal-Standards jidher żbilanċjat u jidher żbilanċjat għall-aħħar. U dan l-istorbju kollu fuq ir-reklamar tal-Gvern u l-Ministeri. Daw xi standards huma? Jidher ċar mill-attitudni tal-wib tal-Gvern Glenn Bedingfield li l-kliem nafdaw fl-istituzzjonijiet ma huma xejn għajr kliem fieraħ li l-membri tal-Gvern qed jużawhom biss meta ma jkollhomx mod ieħor biex iwieġbu għal mistoqsijiet li jkunu qed isirulhom.